il-kanzunetta. Ser tkanta lina Gislaine Mifsud, is-silta It-tifel ta' ghajnejh. Kompożizzjoni ta' Dominic Cini, l-awtur huwa Clinton Paul tajjeb li ngħidulkom li l-sponsors għal din il-kanzunetta huma Aurora Department Store, Rabat, kif ukoll David Auto Electrician. Għalikom, Sinjuri Gislaine Mifsud. Solitudni jistenna kien bidu Saqsejtu kien jismu Jizdu ma kellimnix Għajnejh ħarsu lejja Nimrija bla mistri Sensazzjoni ferm sottili Li għaddik ta' tfajjeżaj Għana nozgur ma' għana U li l-alla nizuħaj Choose life and daddy Nixet għad għadlik bil-riċ Emozjoni ġewa qalbi Dan it-tifel huwa ġab Tibisiba inaċenti Til-ħabiba fija sab That Bupolina stopped My mommy city Lili we got lapped Hasejti kelli nejnu Mish ma narax bildu Xajdilu ġi il-ħabza U wicċu ħajru Sensazzjoni ferm sottili Li għatik da tfajjeżaj Choose life by daddy Nixet għax għadlik bil-riċ Emozjoni ġewa qalbi Dan it-tifel huwa ġab Tibisiba inaċenti Til-ħabiba fija sab Dan it-tifel kollha xogħol istess Choose life by daddy Nixet għax għadlik bil-riċ Emozjoni ġewa qalbi Dan it-tifel huwa ġab Tibisiba inaċenti Til-ħabiba fija sab Thank you, Signori. Mel-hemmhekk smajna il-11 il-kanzunetta It-tifel ta' ghajnejh kantata lina Gislaine Mifsud. U hekk ġejna fit